Is-sena li għaddiet qasmu l-fliegu 250,000 passiġġier aktar mis-sena ta' qabel. Fl-istess sena kien hemm żieda ta' 125 vjaġġ u żieda ta' 84,000 karozza li qasmu l-Gżejjer bil-GoZo Channel. Biex fl-2017 qasmu l-fliegu xejn inqas minn 5,383,000 passiġġier, numru li jfisser żieda ta' aktar minn 250,000 jew 5% fuq l-2016. Dan f'total ta' 22,529 vjaġġ. Riżultati li ntlaqgħu b'mod pożittiv miċ-Chairman tal-GoZo Channel, Joe Cordina. Bħalma ġara f'dan l-aħħar 4 snin, kull sena qed ikollna żieda ta' bejn 8% kull sena kemm f'dak li għandu x'jaqsam ma' passiġġieri fuq ma' karozzi. Fis-statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li tħarsa lejn it-traġitti bejn Malta u Għawdex matul l-2017, ħareġ kif bħal snin preċedenti Awwissu kien ix-xahar li ra l-akbar numru ta' vjaġġi bejn iż-żewġ gżejjer. Fil-fatt, f'Awwissu biss saru 2,158 vjaġġ, kważi 10% tat-total ta' vjaġġi li saru matul is-sena sħiħa. Il-traffiku miċ-Ċirkewwa fl-2017 kien l-aktar biżel fil-jiem tal-ġimgħa u s-Sibt, filwaqt li l-aktar ġranet biżlin għal Port tal-Imġar kienu reġistrati matul is-Sibtijiet u l-ħdud. Turija ċara kemm l-attivitajiet li qed jittellaw fil-Gżira Awċija li qed jagħmluha destinazzjoni għas-sena kollha qed jiġbdu l-interess tan-nies. L-isforzi li qiegħda tagħmel il-kumpanija kemm biex tlaħħaq mad-domanda kif ukoll biex tagħti servizz aħjar lil dawk kollha li jużaw is-servizz tagħna naħseb li qegħdin iħallu l-frott u ovvjament hija sinjal tajjeb ukoll li l-ekonomija ta' Għawdex biex il-qudiem. Jiena dejjem nemmen il-GoZo Channel hija wieħed mill-muturi tal-ekonomija ta' Għawdex.